Komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-każ tal-attentat ta' serqa fuq il-Bank HSBC fejn tax-xhieda tiegħu Melvin Teuma. Fil-qorti Teuma qal li fl-2010 waqt kunċert tal-I Love MTV, Darren De Bono magħruf bħala Topo avviċinah biex jikri appartament tal-xahar. Intqal kif dakinhar tal-attentat ta' serqa Teuma rċieva telefonata minn De Bono waqt iklama familtu. Teuma qal kif mar fl-appartament li kera lil De Bono fejn sabu fuq is-sodda bid-demm ma' kuxtieħ. It-Topo spjega li kienu sparawlu l-pulizija u kien hawn li Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu talab lil Teuma biex jgħinu. Fil-qorti beda l-ġuri ta' Kenneth Duru, Niġerjan ta' 44 sena akkużat li fl-2010 kien kompliċi fit-traffikar ta' ammont sustanzjali ta' eroina. Duru li fl-2018 kien ħarab lejn l-Italja ġie estradit lura lejn pajjiżna wara li ġie arrestat permezz ta' mandant ta' arrest Ewropew. Fil-ġuri mistennija jagħtu x-xhieda tagħhom numru ta' nies fosthom il-pulizija li arrestaw lill-akkużat flimkien ma' esperti ta' droga. Franċiża ta' 54 sena ngħatat il-ħelsien mill-arrest wara li ammettiet li serqet ikel u fliexken tal-inbit minn ħanut fin-naxxar. Fil-qorti il-prosekuzzjoni spjegat kif f'Lulju l-mara ħarġet minn ħanut bi fliexken tal-inbit fil-basket tagħha li ma kienx ħallset għalihom u fit-19 ta' Lulju għamlet l-istess pakkett ta' tiġiġ. Intqal ukoll kif il-mara għandha problemi ta' saħħa mentali kif ukoll problemi ta' xorb. Apparti minn hekk ilha tgħix f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 15-il sena u għandha familja tgħix f'Malta. Ġuvni Sirjan ġie kkundannat 4 xhur ħabs wara li ammetta li juża dokumenti falsifikati bilan li jidħol f'Malta. Il-qorti semat kif l-imputat kien applika l-istat ta' refuġjat fil-Greċja, iżda dan ġie mixħut u għalhekk kellu jiġi Malta. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Lara Batters qalet li l-pulizija ma setax tikkonferma kemm għandu żmien l-akkużat, iżda sostniet li hu qal li għandu 17-il sena. Quddiem il-maġistrat Nadine Lijand qal ukoll li l-akkużat xtara dokument, iżda mal-pulizija ma qalx mingħand min. L-avukat difensur Daniel Attard qal li l-akkużat ammetta l-akkużi miġjuba kontrih mal-ewwel opportunità li kellu. Tenna li l-imputat kien telaq mill-belt ta' Homs fejn kien hemm il-ġlied.